It-tagħlim u l-kreattività jimxu jitfit, speċjalment jekk l-għalliema jkunu jridu jingaġġaw lill-istudenti tagħhom. It-tim tagħna żar l-Iskola Medja ta' Bormla sabiex jara x'attivitajiet ekstrakurrikulari jsiru bilan li l-istudenti jiksbu għarfien aħjar tal-sin pajjiżhom. Fl-iskola tagħna nemmnu ħafna fl-attivitajiet ekstrakurrikulari, fil-fatt ikun hawn diversi attivitajiet għaddejjin u 3 minnhom huma relatati għat-tisħiħ tal-lingwa Maltija. Dawn it-3 attivitajiet huma ir-rokna tal-qari, għandna l-ispellitona u jkollna wkoll il-kompetizzjoni tal-ġimgħa. Inħossu li huma importanti għax jgħinu lill-istudenti jitgħallmu f'ambjent informali. Apparti minn hekk jiltaqgħu ma' studenti oħra li għandhom l-istess interessi bħalhom. Waqt l-ispellitona nkunu f'timijiet, ħalli nkunu nistgħu niddiskutu ċerti regoli tal-ortografija flimkien u nitgħallmu minn xulxin. Apparti minn hekk meta taħdem f'tim tagħmel aktar kuraġġ għax jekk ikun hemm xi affarijiet li tħossok dgħajjef fihom jistgħu jgħinuk sħabek u bekk nitgħallmu xorta mingħajr ma naqtaw qalbna. Jien nitgħallem ħafna affarijiet ġodda bl-ispellitona u nitgħallem ħafna punti importanti fl-ortografija bil-Malti. Ġieri nista' nużhom anke kemm fil-komponimenti u anke ġieri jekk jistaqsuni xi mistoqsija nkun naf kif inwiġibha. Kull ġimgħa l-għallima tal-Malti jwaħlu mistoqsija relatata mal-lingwa tagħna u aħna l-istudenti konna ġimgħa ċans sabiex infittxu it-tweġiba meħtieġa. Tista' tkun mistoqsija fuq l-ortografija, jew fuq xi espressjonijiet, jew fuq id-djom iqwiel, il-ħaġa moħġaġa li jħobbuha ħafna l-istudenti. Jekk l-istudenti jixtiequ jipparteċipaw, kumma jridu jagħmlu huma jekbu isimhom kull jomhom u klassi u jippostaw ġi kaxxa postali li qiegħda eżattament taħt il-mistoqsija. L-istudenti jkollhom ġimgħa ċans sabiex ikunu jistgħu jwieġbu dawn il-mistoqsijiet, ġieli jkunu jafuhom, ġieli jmorru jfittxu, jistaqsu. Aħna dak huwa l-interess tagħna li l-istudenti jinġeluhom ifittxu jistaqsu. Il-ġimgħa ta' wara l-għallima tal-Malti jitellaw isem minn fost it-tweġibiet it-tajbin u r-rebbieħ jingħata ktieb bħala premju. Mill-kompetizzjoni tal-ġimgħa nitgħallem kif nagħmel riċerka u nitgħallem ukoll idjomi u l-ġodda kif ukoll punti tal-ortografija. L-iskola tagħna inħossu l-bżonn ħafna li nippromovu kemm jista' jkun il-qari. Nemmnu ħafna fil-qari u allura naħolqu diversi attivitajiet fejn inħajru lill-istudenti jaqraw iżjed. Fil-fatt f'kull klassi tal-Malti għandna l-libreriji tal-klassijiet u l-itfal anke matul il-lezzjonijiet inħajruhom jisselfu l-kotba mill-libreriji tal-klassijiet ħalli jkollhom dejjem ktib magħhom x'jaqraw. Rokna tal-qari huwa post vera interessanti fejn jekk meta jkollok ċans u tkun trid tista' titla' meta trid inti hemmhekk u taqra xi ktieb għax huwa post ferm mal-kwiet. Matul is-sena nistiednu diversi awturi sabiex jiġu l-iskola u jkellmu lill-istudenti fuq il-kotba tagħhom u normalment dawn l-attivitajiet ikunu ferm popolari mal-istudenti għax jieħdu gost jiltaqgħu mal-awturi infushom, ikellmuhom fuq il-kotba tagħhom x'ispirhom biex jiktbu l-kotba minn fejn ġabu l-idejat u l-istudenti jipparteċipaw jistaqsu ħafna mistoqsijiet għax jaraw lill-awturi hemmhekk qudiemhom. Illum magħna kellna l-unur li niltaqgħu ma' Simon Spiteri. Minn mindu kienet żgħira Simon kienet tħobb tikteb ir-reċti u meta kibret din il-passjoni kibret magħha. Ftit ta' żmien ilu kitbet xi kotba relatati mal-istorja u wara ftit għamlet il-kuraġġ u ħarġet l-ewwel żewġ kotba bl-istejjer tagħha. Illum kellna l-opportunità li nitkellmu iktar fid-dettall fuq daw iż-żewġ kotba li ġew ippubblikati milux. Min xtara daw iż-żewġ kotba kellu l-opportunità sabiex ikollu l-firma tagħha fuq daw iż-żewġ kotba ferm interessanti. Dawn l-attivitajiet qed jgħinu lill-istudenti ifittxu iktar fuq il-lingwa Maltija, jistaqsu fejn ma jkunux jafu, qed nippruvaw noħolqulhom ambjent fejn jitgħallmu affarijiet ġodda relatati mal-lingwa tagħna. Inħoss li l-lingwa tagħtina identità u jekk maħniex se nibżgħu għaliha u nrawmuha fl-istudenti tagħna ħanitilfu parti kbira mill-identità tagħna.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.